Il-ħat li ġej għanna bżon lajnuna ta'kom biex inkomplu inwaslu servizz eccellenti l-pubbliku. Dan kien il-messaġġ li wassal l-Experici Kalaxxone, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, kif nhar il-ħadd se ssir il-maratona ġbir ta' fondi bit-tema il-bidla li hemm bżonn. Maratona li tibda mis-satej ta' wara l-ofsinhar qudiem. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li l-istazzjonijiet ta' net media dejjem għandhom l-obbligu li jagħmlu l-aħjar biex iwasslu l-aħbarijiet u l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista, però fil-preżent dan l-obbligu huwa doppju għax hemm żbilanċ kbir min-naħa tal-Istazzjon Nazzjonali. Dan l-iżbilanċ jitfa' responsabilità kbira fuq l-istazzjon u għalhekk hemm bżonn iżjed fondi. Aħna mhux biss nibqgħu nżommu l-livell, imma dak il-livell dejjem intejbuh. Għaliex fil-waqt li għandek fuq naħħa dan l-iżbilanċ ċar, permetti li ngħid sfaċċat li verament issa qabeż kull limitu. Fuq naħħa l-oħra għandek dinja ta' teknika, dinja professjonali li minna nifisa dejjem tibqa' għaddejja. U inti tibqa' tmexxi dak li hu television, dak li hu radio, għandna investiment sostanzjali. L-Experici Kalaxxone aċċena wkoll għal fatt li biex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jwassal servizz tal-ogħla kwalità irid kontinwament jinvesti f'teknoloġija moderna li tiswa ammont sostanzjali ta' flus. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-maratona ġbir ta' fondi setejn biex kemm il-Partit Nazzjonalista kif ukoll net media ikollhom vuċi b'saħħitha ħalli ma jirnexxix kull tentattiv li jsir mill-Gvern ta' Roberta Bela biex l-affarijiet ħżiena li jiġru jintefgħu taħt it-tapit. Karl Guder, Chief Operations Officer ta' net media min-naħa tiegħu spjega kif il-fondi li jinġabru matul il-maratoni qed juru l-frott kif skont is-surveys Net TV ikkonferma ruħu bħala l-istazzjon privat numru wieħed f'pajjiżna bl-akbar numru ta' udjenzi. Din il-maratona hija waħda kruċjali wkoll għaliex ninsabu viċin ferm tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli u għalhekk hija inizjattiva tassew importanti. Maratona ġbir ta' fondi bit-tema il-bidla li hemm bżonn. Tajjeb meta konna qed nitkellmu bejnietna u nippruvaw nifhmu x'tip ta' messaġġ idu nwasslu, x'tip ta' slogan idu nagħtu l-maratona, fimna speċjalment fiċ-ċirkostanzi anke li ġraw din il-ġimgħa, tajjeb il-pajjiżna għandu bżonn bidla fil-direzzjoni tagħna. U l-unika bidla hija l-Partit Nazzjonalista. Is-survey pubblikat mill-Broadcasting Authority juri li Net TV huwa l-aqwa stazzjon privat f'pajjiżna, bid-drama li taqbeż dik tal-PBS u programmi ta' ġrajiet kurrenti li qed jissuperaw l-udjenzi ta' Super One. Anke l-aħbarijiet ta' Net News jissuperaw il-propaganda li tixxandar fil-medja laburista b'numri li jaqbżu dawk ta' One News fil-maġġoranza tal-ġranet.